hija l-ikbar ġrajja fl-istorja tal-bniedem. Tmiem il-ġimgħa li biddel l-istorja kemm qabel u kif ukoll wara. Jekk temmen tagħtik tweġiba għall-eżistenza tiegħek. Imma int, kemm taf fuq is-salib u t-tislib? Bosta drabi l-ikonografi u l-artisti iġibu lil Ġesu bħarsa ta' ħniena u serenità, bħarsa fissa lejn l-art fatt ta' rassenjazzjoni. Imma żgur li l-ġrajja tal-Golgota ma kienx daqshekk serena. Ġesu qal: "Iskom ħriġtu għal xi ħalliel, armati bis-sjuf u l-bsaten. Meta kont inkun magħkom kuljum fit-tempju, ma meddejtux idejkom fuqi. Imma din hija s-sija tagħkom u s-seta ta' dlamijiet." Il-ħamis, is-6 ta' April sena 30, fil-għaxija. Bosta storiċi jaqblu li din kienet il-ġurnata tal-arrest ta' Ġesu. Il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa, Ġesu jiġi mixli quddiem il-qorti l-Udija bl-isem ta' Sinedriju, immexxija mill-qassis il-kbir Kajfa. Wieħed minn sħabu tradih, ieħor ċaħdu, l-oħrajn beżgħu u telquh. Quddiem Kajfa, Ġesu jistqar li huwa l-iben ta' Alla, il-Messija, u s-sentenza ta' dan hija l-mewt. Il-ġimgħa, is-7 ta' April sena 30, filgħodu kmieni. Pilatu mbagħad biex joġob in-nies telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. F'numru ta' okkażjonijiet, il-ħabsin li kienet jingħatilhom is-sentenza tal-mewt kienu jinbagħtu għas-swat. Ir-Rumani kienu jużaw sawt bl-isem ta' flagrum. Kien iddisinjat b'tali mod li taqla l-ġilda minn dar il-ħabsi. Il-biċċiet tal-ġilda u l-għadam tas-sawt kienu jnefħu l-ġilda u jċartu l-muskoli tad-dar. Bekk il-ħabsin kienu jitilfu kwantità ta' demm. L-iskop ta' swat kien li kemm jista' jkunu waslu l-ħati permezz ta' ejja kbira f'xifer il-mewt qabel ma jittieħed għat-tislib. Edulu fuq rasu kuruna minsuġa mix-xewk u qasba f'idu l-leminija. Inxteħtu għal-kubtejhom qudiemu u għadu jiddieħku bih. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Għal Ġesu kastik speċjali. Ix-xewk innifsu wisq probabbli kien madwar pulzir twil. Minħabba li fil-qurrija nsibu ammont kbir ta' demm u nervituri, l-uġieħ f'rasu kien trement. Il-ġimgħa, is-7 ta' April sena 30, għal-ħabta ta' nofsinhar. Huma u sejrin bih, qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċirene li kien ġej lura mir-Raba u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Is-salib tqil bejn 40 u 50 kilo. Ir-Rumani jafu li Ġesu ma setax jerfa' iktar is-salib, għalhekk dan jagħtina ħjil ta' swat li hu kien qala qabel. Bniedem illi kien jarmi s-saħħa ma fejlaħx jerfa' l-parti l-minduda ta' dan is-salib. Dan juri li kien f'xifer il-mewt minħabba li kien tilef ħafna demm. Għalkemm ma nsibu l-ebda ħjil li Ġesu waqa' taħt is-salib fl-Evanġelji, l-istudjużi jaqblu li wisq probabbli xi waqgħat li huwa faċilment se taġarrab ħolqu trawma f'sidru u ġieħ qawwi fil-qalb tiegħu. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Minn dokumenti li nstabu, is-soldati Rumani kienu jsibuha faċli li jsamru. B'imsiemer ta' 5 jew 7 pulzieri jgħaddu mill-polz tal-ħati u jdendluh ftit metri l fuq mill-art.
It-tislib normalment kien tortura ibsa u immaġinabbli. In-nifs jinqata' bl-aktar mod faċli. Wieħed imsallab jitfa' l-pis tiegħu fuq siequ li kienet ukoll imsamra biex jieħu n-nifs jrid bil-forsi jola ftit il fuq. Kull nifs kien ifisser uġigħ kbir fid-drieħ, fis-saqajn u fid-dar li jkun qiegħed jimbarax mal-injam. Il-ġimgħa, is-7 ta' April sena 30, fid-9 sija. Ġesu għajja tajta kbira u rat ruħu. Normalment, it-tislib kien idum ġranet sħaħ. Ġesu imut malajr u kif turi l-għajta u mied f'daqqa. Wis probabbli is-swad kien aħrax aktar minn dawk ta' ħabsin oħra. It-telf ta' dem wassal biex il-qalb tieqaf f'salt. Il-ġimgħa, is-7 ta' April sena 30. Id-dinja tiddallam u jinfetaħ qabar vojt biex jilqa' fih lil dan il-ħaruf. Iżda ż-żernieq tal-ħadd filgħodu kien wara l-bieb.